Is-sira ta' tajba minn uftitiħor tibda l-edizzjoni tal-lejla ta' Prime Time. Din il-ġimgħa aħna ta' Prime Time millum ħanibdew niċċelebraw jum San Valentino. Kull jum ser ikolli koppji differenti miegħi. Il-lejla ser nibdew ma' kantant u l-mara tiegħu. Mike Spiteri flimkien mal-mara tiegħu Silvana. Ilhom iż-żewġin il fuq minn 40 sena, għandhom tliet tfal, saru nannit dan l-aħħar ġifieri nisimgħu naqra dwar il-fatt li wasal in-neputi u x'vera. Wara li twilet in-neputi wara ftit ġranet biss kellhom immorru l-Awstralja għax Mike kien xogħol hemmhekk. Min jaf kam immissjaw u min jaf kam xraw l-regali u xvera. Serin nitkellmu dwar il-fatt li Mike u Silvana mill-fuq minn 40 sen ilu kellhom jiżżewġu ta' malajr għax Mike kien ħa kuntratt kbir biex imur ikanta fit-Tunezija u fil-fatt kienu għamlu xi snin jgħixu it-Tunezija. Iktar kmin illum waqt preview qedna lilkom it-telespettaturi biex tibatulna x'kurzitajiet għandkom dwar Mike u l-mara tiegħu Silvana. Irċevejna ħafna kurzitajiet u l-lejla ħanaqtawhom ħafna minnhom insomma. Ftit minnhom biex nkun onest għax 4-5 minnhom biss probably konna ħin biex naqtaw, però ħanaqtaw l-iktar 5 interessanti u l-iktar 5 hekk kurjużi u x'vera. Dan kollu minn hawn ftit ieħor iqpa' hemmhekk ħajbda Prime Time. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Sopadin Soluble. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Alla Cucina at Ferrara Casa. Got told. At Continental Cars. Colliers Creek Yogurt. Bridgepoint. Tone in Casa. Exclusively available at Dino Fino Home. Mattress Collection. Mattress Collection. Serata tajba nilqakom għal Prime Time, l-ewwel edizzjoni minn din il-ġimgħa ekspeċjali ta' Prime Time, għax din il-ġimgħa kollha ser niċċelebraw jum San Valentino. Kull jum miegħi ser ikolli koppji differenti biex insiru nafuhom iktar, naqtaw kurzitajiet dwarhom. Il-lejla ser nibda ma' kantant li fl-opinjoni tiegħi għandu l-iktar diski romantiċi bil-Malti. Ser nilqa' miegħi lil Silvana flimkien ma' raġel tagħha Mike Spiteri. Insellmilkom is-serata tajba. All right. Yeah. Silvana u Mike, grazie tal-li għacċettajtu l-istadina. Ara, Nelly. Piacertana, piacertana. Relax. Oh, Nelly. Mike, il-għajtek bil-kanzunetta tijak bil-Malti fejn tħobb il-qalb, klim ta' Alfred Cisant, klim bil-Malti ver espressif. Naħseb. Ħafna kopje zaza, jistednuk biex kantaħilom fit-tieġ, ux? Iwa, kolli ħafna tiġijiet, jużawa biex jiftħu sfin. U ġeneralment jagħmlu lhom sorpriża, jew jkun tħobb ħafna songs tiegħi, jew anke hu jkun ħobb is-songs tiegħi. Partikolarment this song fejn tħobb il-qalb, fejn tħobb il-qalb għamla suċċess kbir biex ngħidlek, jiġifieri. U jitolbuha tiskanta, jitolbuha ħafna. Nagħmel ħafna tiġijiet biha. Silvana, inti tkanta? Ne, werżaq jiena. U meta nibda nkanta ma' xi diska. It-tfal wanka u ma, please, aqtaħa, aħjar. Isma, Silv, l-ewwel ġurnata li rajt lil-Mike, tiftakar fejn kont, meta kien? Ejwa, aħna konna naħdmu flimkien, imma qatt ma kont rajtu. U naf li ħriġ mill-uffiċċju u kien għaddi diħel fil-kuratur speċi ta' u beda jkanta u niftakar is-song kien hemm Black Betty. Għadek tiftakar li ma song kien tikkanta? Ejja, niftakar. U kif rani hekk qalli sorry, għatlu li kompli ma jimportaċi għom bajjina l-mużika. Mike, għallu li l-konto fri l-lifts, veru? Efimni, testa tajdu l-omjak iju għagħi. Imma kienet skuza biex taqbat maħħa jew ġenwinament. Le, konto fri l-lifts. Għanaj, dak iż-żmien bu lebel, ġaħna konna għadnuġi fabrika. Kien għadu għaxej deserted, kien għadu mux daqsekki ġifiri bħallum. U jena kont rajta fuq l-stage u għedha d-tfajla ġifiri. U sinċerament naħseb li kien aktar milli biex noħroġ magħha jew nabbija u dak it-tip ta' kif. Ma kienx dak il-każ. Għax ma kienx astar detallinja kien qed għaddi minn fuq barra pereżempju. U insilf mill aċċettajt mill-ewwel meta offrilek. Jiena aċċettajt, jiena konna qobbi kirkara. Naħdem bulebel iż-żejtun. Żewġ karozzi. Żewġ karozzi u kont indum. U Mike, meta waslet l-ewwel bowsa? Tiftakar? Insilf tiftakar? Niftakar. Fej? Mux... Infakani? Il-belt. Taħt il-xismu, jenfek il-mkienu il-papis? Eħe, il-papis.
Taħbi pil-belt l-antik? Le. Le, le, aħna udeħlin il-belt, għaw, dak tal-Air Force, għaw, xima, sejċi għadu l-u. Uddim hotel. Għadin kanolla l-għin. Orrajt, orrajt, naffej, naffej. Għammek jisajku, nix bħagħar. Ftakarna, ftakarna issa. Isma, Silf, għaluli li għalikom bħala koppja, iż-rinċu għas simbolu taqom. Ejfa. Dik taf għalix. Mela, fost l-ohra, għaw, il-lifts li kienetini. Darba minnom waqaf, u għalli, għalli, tidi minuta ċans, għalli, għax għandi bżon nishtri xi ħaġa. U daħal ġa spiżerija, għajna, all right. U x'kif daħal fil-karozza? Fil-bidu. Fil-bidu. Tani għaw fwiħa, u mandi l-fwiħa kien hemm da żrinġ, fil-fatta du għandi. Ġifieri, u jiena, ara da, kemm ħelu. Tajjeb ugur. Ejwa, ħobbuħ, ħobbuħ, naqqa. U żrinġ baqa simbolu jisudan. Mike, ħana qbdu suġġett issa li f'żożita kinti kont kemm xejn innovattiv, is-suġġett tal-ħwejjeġ. Meta kont żagħżugħ. Kont ħafna esperimenta. Kont ħafna esperimenta. Ejja fi żmien jiġifieri il-glam rock fi żmien fejna fina Slade, Sweet, Gary Glitter, T-Rex, jiġifieri. Kont ħafna esperimenta David Bowie, David Bowie kien ħażabbar noħorġu bil-makeup u hekk nippruvaw. Qed tifhem u platforms kbar. Sil, fil-fatt li kien jilbes differenti mill-kumplament. Kienet toġbok lilek. Kienet toġobni, iva, imma il-platform kienet iddejjaqni. Għaliex, għax kien jiġafni twal minnek? No. Le, konna raħek, konna jlu, le. Il-platform biss kien iddejjaqni, pija. Mike, anki on stage fil-fatt, fil-wirriet tijak, ħafna drabi, l-outfits tijak kienu jkunu kompletament differenti minn tal-kumplament. Ħafna esperimenta, biex kemm jista' jkun niftakar dak iż-żmien, anke meta kont qed nipparteċipa fil-festivals, speċi ta' rrit kien hemm xi ħaġa innovattiva, dejjem kont nmorru tipo bil-dan u hekk, rrid inkisser dik ir-regola jien li biex qed tmur Palma tara festivals taljani, per eżempju, Vasco, Zuccaro, tal-om. Tifhem, ekk huwa dak l-istil tiegħi, dak l-istil tiegħi. Mill-outfits kollha li lbist on stage, li ma taħseb li kienet l-iktar waħda li qajmet interess u l-iktar li tkellmu fuqha? Aw Malta naħseb meta kont irbaħt il-Eurovision. Għaliex, imma n-nies ma ħadux, għax bil-verità kollha dekha kienet kopji jiġifieri, fehm. Dekha kienet kopji tal-Elton John jiġifieri, assolutament jiġifieri, meta għamlu Dollar the Sun Go Down Umi ma' George Michael. Qed tibgħu kont ikkupjajta ma aħna ndumu ftit biex ma naċċettaw u nirċievu ċerta affarijiet. Anke meta huwa taħriġ bil-kappell niftakar, jew kien hawn il-logo tal xi smu hamrek. Innis, ma mux il-lum, ta' l-lum jihduk ta' ġi. Imma grazzi għal-nis bħalek li ovvjament dejjem provaw jesperimentaw. Mena, kont niprovaw nibrejk jħafna rules jġifiri, ma kontx mur ħafna ma rules jġifiri. Punctuality is ok, imma dak li niprovaw nkun differenti, mux biex niderja u jek, imma għax nħossek. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li stimula r-reġenerazzjoni tal-arquċa fil-ġogi. Biex nkun nista' niċċaqla iktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għandi spiżjar issib prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Silvana, dal-waqt għandkom l-anniversarju? Iva. Meta? Fit-28 ta' frari. 20 ġurnat oħra. Mela. X'tir rakkuntalli fuq dak nhar tat-tieċ, hekk x'memorja għandek Silf tat-tieċ? Memories biħa volja, aħna ma tantx kienna żmien biex nippreparaw preparazzjoni għat-tieċ u hekk. Intom iż-żewġ tu ta' malaj. Ejja, f'ġimgħa arranġajt irranġajna. Ta' malaj nisifru. Għax rid nisifru. Għax mala jibdew jagħmlu mistej. Ma kienet tfisser xi ħaġa oħra dak iż-żmien. Però jiġifieri ejwa dik kienet. Inti kont ħadd kuntratt kbir li kellu jieħdok il-bott minn Malta. Ejwa, ejwa. U kellna nħaffu malaj qatt li jgħin iż-żewġu tipgħu jiena. Ejjiena biss. U rridna nħaffu malaj il-veri il-bies u għek. U minna data qabel ma naf san il-bies u sa jil-bies ma. Kif kienet il-libsa tiegħek, Silf? Il-libsa tiegħek kienet sabiħa ħafna. Oġbitni, imma t-nejlek pers li ma kienix preparazzjoni. Issa li ftamant ħabiba tiegħi. U Mike, inti semmejna li kont xejn konvenzjonali fil-ilbis tiegħek, anke dak kienar tat-tieġ iż-żarbun. Mima. Iwa, alla fil missieri kien fil-servizz Ingliżi u kien da xejn waħda xi plan sewwa.
Dak iż-żmien kien hawn slippers partikolari u rrid niżewweġ bih. U ma kienx rita. Ma ridekx? Le. Imma x'ismu kont provajt u mbagħad. Mbagħad qalli ma jiem samun nixxi żarbu. U ma nagħli ma nibsux għatlu veru għandek raġun. Allura għall-qudies u għall-qudies biss jiġifieri. Li bass iż-żarbun ta' missieru. Mbagħad kif l-estejtu biddelt il-bidel. Ja biddel. Isma' għandkom tliet tfal u self tliet tibniet. Kemm hemm meta bejniethom self? Tliet snin, bejn tliet snin u erba' bejniethom. U Silvana u Mike Spiteri saru nannet. Ejwa, kemm għandu żmien iż-żgħar Mike? Sena u xarejn issa. Sena u xarejn. Sena u xarejn. Ftit wara li twilet iż-żgħir. Kemm kont morru l-Awstralja, le Mike? Ejwa, kont lajta, insomma, konna morna minna żewġ kunċerti kienu wkoll konna ġbarna somma kbira għal Putinu dak iż-żmien. Allora għamilna dak il-vjaġġ u kantajna għal-Maltin u da. Ma kieku kellek tkun onest. Twilet in-Nepuk. Wara ftit ġimgħat kellek titlaq. Fil-fatt meta għamilt il-kunċert irid niżellaw. Rid niżellaw għaddiew minn U la Sydney u la Melbourne, dik it-tifel. Kont ngħidra ċempillu ejja naraw bil-lejl għax ma stax noqgħod. U la ħaġi ma tej bdejt ħares lejla l-ħoġ biex tiġulura. Jien naqtek li laqas strajt lu xejn in-Naputa sa kemm kont l-Awstralja. Wasalna, l-ewwel ħaġa, l-ewwel oġġett li strajt. Għalih kien. Għalih kien. Għala full time miegħu ta' jiġifieri. Ħamorru ħażejra ta' riklami, kif niġu lura sejn ninsaqsu lil Silvana u lil Mike il-kurzitajiet li battunna intom illum matul il-ġurnata li xtaqtu s-seru ta' fudwarhom. Prime Time qed jiġi mossallilkom b'mod esklusiv grazzi għal Sopadine Soluble. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Nilaqom lura għal Prime Time bħalissa dejjem bil-edizzjoni speċjali ta' Prime Time dil-ġimgħa kollha se tkun speċjali għax kuljum ser nospita kopji differenti. Ftaħt il-ġimgħa flimkien ma' Mike Spiteru il-mara tiegħu Silvana, tkellimna dwar il-fatt li saru nannet ftit tal-xhur ilu, insomma sena u nofs ilu, tkellimna dwar it-tieġ tagħkom u kif kont mortu tgħixu it-Tuneżija. Illum wara nofsinhar Mike u Silvana għamilna appell biex in-nies mid-dar jibatulna kurzitajiet li għandhom dwarkom. Ma tonna ħafna kurzitajiet, ħanibda bl-ewwel waħdejn, saqsikom. Tajjeb. Saqsowna biex insaqsikom. Mike u Silvana, meta jaslu d-dar jinżaw, iż-żarbun qabel jidħlu. Laqas temmex kurzitajiet ukollhom in-nies. Ninżaw. Mhix rule immaġini, mhux regola. Ma ninżaw hija. Tinżaw. U min ħareġ bija dil biċċa tax-xogħol. Naħseb it-tfal ta'. It-tfal? It-tfal. It-tfal. Fidejhom kienet. Silvana u Mike, saqsawna u koll, jekk għandkom pezz id-dar. Mike, għandek pezz id-dar. Bħalissa għandna kelb iwa. Għandna kelb ta' tifla tagħna. X'ismu? Echo. Echo. U min joħroġ bih id-dawretta fil-ħodu? Ġieli morċinajla mulaw, hekk hemm ma' ġaħ minn Rebecca. Rebecca, jiġi. Rebecca l-kbira, jew iż-żgħira. Rebecca żgħira. Żgħira Rebecca. Għax il-kbira sera, mbagħad tan-nofs Roslyn. U żgħira Rebecca. U Roslyn tiġi li kellha l-baby. Roslyn li kellha l-baby. Li kellha l-Noa. Isma' din nsemmu lill-Echo. Żaqqiq Echo self. Ma naħsibx ta' naħsibx ta' naħseb. Ħanajlek kelb veru bravu u kwiet. Jistenna Rebecca sakemm tkun xogħol iva. U edukat. U edukat. Bis-seri ta' ma dakx kellu upbringing tajjeb. Naħseb jista' jkun. Isma' għandi mistoqsija oħra li xtaqgħu jkunu jafu n-nies. Mike Spiteri kapaċi fil-kċina u meta jsajjar ikun qies tkun qies għaddiet il-gwerra. Jista' jitilkas imma. Mela iva dik kien. Iva, iva. Imma sajjerek narġa ħaġa ngħid ritna mela sajjera bil-mod. Imma mhux ta' dak it-tip li jiġi nil-aptit u dan ifhem. Le jibda jivvinta xi ħaġa, jibda jfriġ. Ma sajjerlek xejn self. Ġieli sajjer. Ġieli sajjer. Pata tal-forn. Iva, dik iva, tajjeb. Imma t-te tiegħu. Le. Temp, it-te, iva. Ċelebritajja nasmajt, eh? Iva, teħat ma. X'inhu s-sigrit biex tagħmel teda' sek tajjeb. Titħobbu, titħobbu. Darba naħku bija, tagħta fuq. Ma jridx ikxef x'inhu s-sigrit ara. Imma anke l-mod kif tferrew it-teh jiġifieri dan. Dik kont tgħallimtha minn ċertu postijiet fit-Tuneżija ta' jiġifieri. Għax hemmhekk it-teh jagħmluh
tali rispett, ġifieri. Kemm domtu tgħixu hemm, Mike? Ah, minna kważi ħames snin aħna. Ħames snin. Silvana tgħix la bella vita għalhom. Illa, hemmhekk. Ma kemm tagħmel xejn. Jekk irid breakfast għaw fil-fil. Anna konna f'riżort. Konna f'riżort u. Riżort, bangalow, kena bangalow, u dim il-bahar hekk. Ara ma tgħid lura mbagħad silf. Illa, illa. Le, ta' mbagħ għax aħna isnu kulfejn konna nkunu. Imbatt irrid nirġu l-ura da. X'kien ġejtu l-ura majkom ba? Dak kien konser Denmark, però nżinnaw għax konna qed nirrekordjaw xi albums, sattant reaġus war fil-60 hawnhi il-song computer għall-festival xi 84-85. O, signora, abbiamo pregnant. Ma batta pregnant l-ewwel. Signora. Sono la signora che. Signora. Anna la famosa, sì, io la har curiosità hawnhekk. Alunna, min jorqod l-ewwel jekk tkunu qegħdin taraw it-television. Int torqod qed it-television. Jien għandhom. Jiġi li ngħidlu Marija. Ġa sejr torqod jew. Jara t-television jew jorqod. U jorqod fil-fond minn dak it-tip li jonħol. U le ma jorqod. Ma tistax jien għamilt. Tre kwarti ta' ħajti norqod s-seteta fil-ħodu, t-teta fil-ħodu. Il-tip ta' jobs li kelli, ġifieri, clubs, whatever, ġifieri. Donnu l-ġisem imbagħad jgħidlek ħaj. U inti stess tipprova tisraq. Tixtieq torqod il-lejl. Nixtieq norqod il-lejl, u fil-ħodu. Missa torqod. Dik demm ngħidha tajjen fil-ħodu qatt ma rajtu ftit. Niġifieri. Missa taraħijat. Ejwa, għax il-qom. Għax il-qom kmini marija. U tqom qabela. Ejwa, għaddu l-istazzjonijiet kolla tara taraħbarijiet. Mela tara repetizzjoniet. Oj, għajem li. Forsi għetni xieħu kollu, għamini. Għajem li, li. Iġib l-skuza ta' te. Iġib l-akitte. Għajib l-akitte, għax kollu bżonn il-kumpanija. Majko Silvana, grazie għafna tal-ġejtu tal-taqaw mi għaj il-lejla. Għirtana. Għirtana. U jum San Valentino mill-Lisba. Għandi ftitri għal-izar għalikom biex nuri apprezzament għal-ġejt fil-taqaw mi għaj fil-fat, grazie għal-Valda Pestels għalikom għanna numru ta' prodotti Valda biex kunu tistaw tużawhom fil-ħajja ta' kuljum, tużaw ħafna l-vuċi tnejli jintom żgur ser tużawhom kif ukoll, grazie għal Fjor di Vita għalikom għanna numru ta' verżjonijiet differenti ta' Fjor di Vita cheese slices ser jiffaċilitawlkom ħajjitkom fil-kċina. Kif ukoll, grazie għal Aħwa Preka għalikom għanna l-ktieb It's About Time, ktieb li huwa b'mod speċjali bid-dedika miktub hawnhekk għal Mike. Għax qallu peress li Mike tipu ma tantx mit-tideh fil-kċina dan ħajkun ispirazzjoni għalik biex twassilhom lil Silvana u lill-familja kollha ħafna riċetti. Issa taf xiex kieku minnek meta tagħmel l-ewwel riċetta tieħu ritratt u tibagħtulhom. Labagħtulek dabba speċjali x'vera. Ara ħaddik in-nofs daqqa li ma ħax daqshekk gost biha qegħdin biex taċċol. Għax iħobbi sip il-lest għandha. Fisduni, fisduni ħafna. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata t-tajba. Lilkom it-telespettaturi ngħidulkom grazzi talli kontu magħna l-lejla, kontu magħna għada. U koll għax għandna edizzjoni speċjali ta' Primetime fil-fatt miegħi ser ikolli l-rebbieħ ta' Likiriċ 2020 flimkien mal-girlfriend tiegħu Anne Grace. Qabel ma nħallikom infakkarkom malajr fil-paġna ta' Facebook tiegħi Owen Bonici.tv u hemmhekk fuq il-paġna ta' Facebook bħalissa għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Bridgepoint biċ-ċans tagħkom li terbħu versus Moses. Jiġifieri pratikament iċ-ċans tagħkom li ma ġorrux iktar ilma għax ser isibu il-matajb għax-xorb direttament fil-vit tagħkom. Tridu tibatuli ritratt tagħkom biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni. Edin ġorru l-ilma. Ibatuli permezz ta' messaġġ privat, kunu kreattivi, itfaw li naqra daħqa sabiħa fuq ir-ritratt u dak ir-ritratt jista' jirebbaħkom reverse osmosis grazzi għal Bridgepoint. Min hawn ftit ta' ġranet oħra sejrin inħabbru l-ewwel rebbieħ għas-sena 2021. Iġifieri ibatu r-ritratt tagħkom illum qabel għada. Grazzi tal-kontu miegħi, niltaqgħu għada fl-erba' u kwart hour nofsinhar għall-edizzjoni ta' Primetime Preview u fit-8 u kwart għal Primetime. Saħħa. Prime Time. Et jiġi mossal lilkom grazzi għal Sopadine Soluble. Flexis Fortify. As-saħħa kompluta tal-ġogħi tiegħek. Alla Cucina at Ferrara Casa. You got told. Sia Tarona. At Continental Cars. Call your Greek yogurt. Bridgepoint. Tone in Casa. Exclusively available at Dino Fino Homes. Mattress Collection. Mattress Collection. Prime Time, jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Net Photography. Eva Gardner. Privé Hairdressing.
Team Meacham, nutrition and personal training.